Is-sitwazzjoni tal-bailout f'Ċipru mhix ser tirrepeti ruħha f'Malta, dan qalitu Bloomberg li tforni aħbarijiet finanzjarji madwar id-dinja. F'analiżi li għamlet l-istess aġenzija dwar is-sitwazzjoni f'Ċipru paragunata ma' dik ta' Malta hija konkludiet li l-paraguni li saru bejn iż-żewġ sistemi bankarji huma inapplikabbli. Dan għaliex is-sistema bankarja f'Ċipru spiċċat kif inhi minħabba li l-banek huma kollha Ċipriotti u m'għandhom l-ebda għajnuna minn banek internazzjonali. Min-naħa l-oħra Malta tibbenefika mill-preżenza ta' banek internazzjonali u għalhekk huwa diffiċli ħafna li tispiċċa bħal Ċipru. Barra minn hekk Ċipru għandha ħafna iktar djun minn Malta. Minkejja dan is-serħan il-moħħ min-naħa ta' Bloomberg dwar l-ekonomija ta' pajjiżna fil-ġejjieni din naqset li tikkommetti ruħha dwar x'jista' jiġri f'pajjiżna fis-snin ta' wara. Skonti diffiċli tipprevedi dak li jista' jiġri fi żmien 20 sena oħra minħabba l-perikli li tista' tgħaddi minnhom l-Unjoni Monetarja.